It-tema tal-oli tal-ħajja iddominat il-gazzetti tal-ħadd u allura din it-tema bil-fors sabet posta fl-analiżi li ssir mill-istazzjon Laburista il-ħadd filgħodu fejn mistieden fost l-oħrajn kien hemm id-deputat Edward Zammit Lewis. Fuq Super One, Zammit Lewis prova jiġġustifika ż-żieda tal-oli tal-ħajja u l-esplużjoni fil-prezzijiet billi qal li l-gvern qed jagħti għajnuna lill-pensjonanti. Iżda fl-istess waqt Zammit Lewis qal li l-prezzijiet verament olew minħabba l-importazzjoni. Aħna nimportaw minn barra u l-prezzijiet olew. Id-deputat Laburista Edward Zammit Lewis f'ħin minnhom stqar li hemm minoranza li ħadu vantaġġ minn din is-sitwazzjoni u għalhekk li olew il-prezzijiet. Fl-istess programm is-Segretarju Parlamentari Chris Bonis stqar illi ħadd ieħor f'pajjiżi Ewropej qed ibati ħafna, filwaqt li aħna qed inbatu anqas minn din il-problema taż-żieda fil-prezzijiet. Intant l-Aqda tal-pensjonanti wkoll tkellmet dwar id-daqqa tal-inflazzjoni bil-President tal-Aqda Charles Micallef jistqar mal-Gazzetta Illum illi għall-anzjani mhux biżżejjed illi tgħid li qed tissussidja l-enerġija. Il-President tal-Aqda tal-pensjonanti jinsista li hemm bżonn aktar għajnuna diretta.